Signori jaw għaddejna u koll għal diklija li jgħatilet-tiġrija tal-program, jgħatilet-tiġrija li ser tuħodna fil-klassi bronz għaw ekkanna bil-numru wieħed l-divin demonso, 2 Tekfoto, tek foto b'nu li ta' għaja bil-numru er bambat konfli. Hamsa fan fan Stewart b'nu 6 ġangola verse ba' Islandej b'numru numru 8 Eagle Devoville bil-numru 11 M.T. Nozler numru 12, nsibu mbaħt l-ID dig-deeper 13, bot-breton 14, favori d u 15, Heri de Lormeria, ormerija għek bidu uffiċali ta' din il-tiġri għera, għek il-bidu tajjeb ta' dak li huwa id-debba għajja l kakselo aktar il-barra minna izlandej pero veloċi immen semmek il-zimel propju ta' dak li huwa ġez margafa li bekin jihu il-kmand ta' din il-tiġrija biex bekk kif edin naraw f'din il-fazi għet ikunu li mur fuq u d-dim minn dawk li juma emmek il-zimel debba saned għajja l-kakselo il-zimel fan fan Stewart biex bekk din naraw dawn iż li għaddu għall-ewwel darba minn dritt ta' dimna fejn hawnhekk ser ikonna lil dawn il-parteċipanti il jkomplu lajn dejjem f'dina l-ordni għawek fejn insibu l-Izlandej minn Gaja Lukakselo għek jifissa mbaħt t-tiret post Fan fanfan Stewart jitħol għara dawn emmek il-zimel propju li għetjokkupa il-raba pozizjoni għaddebba di de monzo, li manna ħata barra tara l-ewel zimel filmik xuf emmek Django Laver li segwi f'dika l-ordni għawek f'dil fazi tal tiġrija għedin naraw l-dawn il-parteċipanti li itella u għom oħrajn emmek fostom ma' naħa barra il-dak li juma emmek il-zwimel. Għal-muma l devovil meta fuq u dim izlandej jala l-ewel elf metru ta' dine il-tiġrija minn l-2600 u 40 metru ta' din id-distanza nkomplu naraw dejjem lilu fil-kmant minn għajalu kakselo u fanfan fan Stewart un Anna għanna mannaħat ta' barra l-ġango laver minn dak li huwa e propju attack photo u segwi unbat zwim għal fostom divin de Monzo unbat għanna Mek vdiħ l-Emti Losler mannaħat ta' l-aktar il-barra minnu konfli u dak li huwa bod Breton by Didik Deeper. Isegwi segwu minn dak li huwa Eagle Thank <laughs> you. de Vovil, ma naħata wara favori denej kifu kol emmek għanna lil-ħeri de l-ormeri ta' da' fil-dritta ta' uddimna na' wek għanna e propju lil-dawn il-parteċipanti dejjen bizlandej fil-kmant minn dak li juwa e propju il-zimel etek foto l-issa kif ettara tela t-nejn fu il-naħa ta' barra ta' dawn il-parteċipanti biex bekk kif edin nkomplu naraw dawn izwimel għawek issa jara l-avvanz emmek mal-naħat ta' u Mek ta' dawk li juma il-leaders tal-tiġrija biznandej wetek foto Rasin imbras din l alfazi minn dak li juwa emmek fan fan stewart u propju il-zimel mal-naħat ta' baratija u emmek il-debba għajal u kakselo fissa f'din il-fazi dawn il-zimel għetjaqdu l-axar 500 metru ta' din il divin divindemon so' kol il fir fil-ritmu għawek biex tibda l-attak ta'ħab Ix-xekk ed-din kol l koll l oħrajn bħal konflitt komplu jiprufaw iżommu ma dawn ta' u pero fuq u ddim, Island l-attak, mek ta' etek foto biex unbati kolna għawek fil-dritta finali u kol ti' prova ta' roplejom li l-gaja l-Ukakselo, u, u ettek foto l-forse għedjif tal-vantaċ minn Island Day, foto minn Island u propju mek għaja l-Ukakselo mal-naħa tar u ettek foto għawek li mar fuq u ddim, ettek foto minn Island kun tek foto li finalment joħroċ rebbieħ. Ettek foto minn Izlandej u Gaja Lukakselo fit mim sabi għawek bejn dawn it-let parteċipanti li kena għawek zi tġrija tal-klassi bronz rebħa finalment mura għal ettek foto il nistaw id għek għamel pressjoni tul l-laħar 1000 metru ta' din il-tiġrija. 1000 metru illi fija nistaw għek poġġa ta' pressjoni li lider Izlandej nesċi li jelbu fuq il-ġister. Emmek, b'nofstul minn Gajalo Kakselo, umbat rajna ir-raba posta Monzo minn fan van

Bek lajt 1100 jisni biex jimur mija u l għalaħam. Un bat soqna dawra tajjeb, għamina l-axħar dawra tajjeb għamens, għarriħ li għatellu u għal-klassi li għazim miskin għalbu tajjeb għadajjeb. Me il-lum naħseb konta t-pretendi pero li toħroċ rebbi u kol me għanki għara l-axħar t-ġijat għadan z-zimen. T-ġijat l-ohra me l-ġijat tajjeb, pero l-fejus 600 li kun ħafna ħjar. Nifraħ li like dilin għal din il-rebħa, senjuri bin numru 2, għettek foto, nisjuq minn dilin baldakino, dikam ħarriċ rabbi f'din it-tillet t, t tal-program, riservata żumel ta' klassi bronz. Rizultat komplet fit post numru 7 Islande, misju minn Jazz Margafa, fit-tini post n-numru 3 ta' Luka Xelo, misju amin, Paolo Gallia, rabba posta numru 1 Divin De Monso, misju għamin Daniel Debono. Bono, għonek kena l-skwalifika ta' zimmer bin numru 15 Heri Delormeri tal-Alep.